Il-ġurnal il-lum zvela il-poluzzija et investiga l-allegata ġide ta' direttur tal faċilità korrettiva ta' Kordina Alex Dalli. Dan wara li fħarġa preċedenti l-istess gazzetta publikat storja fejn ġi allegat li direttur tal-ħabs eddet li l bar barma n-nar li zon fuqu għal-naqstant il-polizija allegatament sejħet xie persuni sabiex t-istaksijom dwar dan. Il-ġurnal il-lum rapporta li il-polizija sejħu xie persuni fl-assa ta' raħal ġdijt sabiex jamlulom l xie domandi brabta ma' dan il-kas. U saru kol xie laqat ma' l-komissarju tal-polizija Angelo Gaffa u uffiċjali uħrajn fid-depo tal-Furjana. Wara l-allegazzjonijiet tal eks ex gwardjan tal-ħabs Manuel Kassar. Il-Pulizija jider illi qed jistaqsu kien xemmak gwardjani u uffiċjali oħrajn illi raw dan laġiri seħ u d-demo minnaħa tal-kurunel Dalli. li. Na fil-wajt illi l-ġurnal il lum spiega li kolx informazzjoni mill priġunieri infuso. Emanuel Kassar kien zvela mal-imsemmi ġurnal illi kien ra il l daħal li l tan u jeddu illi jek mux sejo ta' tanese kien sejaħ li l-arma tan narfu u. Wasa u li raħi poġi arma tan narf maras priġuniera. Il-gazzetta spiegat li il tkelmet ma sorsi oħrajn inklus aktar gwardjani illi konfermaw dawn l incidenti u konfermaw oħrajne inklus is tal kastik u li hemm ħitan fil-ħabs illi qed jinżebgħu suwed. Il-każetta spiegati li ilha l fuq minn erba' ġimgħat tistenna tweġiba minn Antelix Dalli u l-Ministeru tal-Intern illi responsabbli minnu huwa l-Ministru Bajren Kamilleri wara illi intbatilhom set ta' mistoqsijiet. Minn flok wieġbu però id-direttur tal-ħabs fetaħ libel kontra l-ex guardian Emanuel Kassar u l-ġurnali l-lum wara illi fetaħ liħor propju l-Net News wara li ex-prigjonir. rakkonta kif l-istess dalli Kedet li l-u oħrajn li batta l-pistola fuqom, Mistoqsijiet jibqaw mux imweġba, waqt li isxieda u l-allegazzjonijiet minn ta' kordin jibqaw jizdedu.